kanzunetta li serjatina Enzo hija marbuta ħafna mal-jum li nisabu fih Enzo. Iġib li sem? Fil-fatt illum madwar id-dinja ġiet ċelebrat jum il-Paċi u kanzunetta li ftit li xejn kellha l-okkażjoni nkanta ma tul dal-aħħar 22 sena kemm ilha miktuba fil-fatt ktibta fl-1974 kienet il-rebbieħa tal-festival ta' kanzunetta Maltija, Malta Song Festival dak iż-żmien iġib li sem ta' Paċi fid-dinja biex tiequ noħdu l-opportunità ovvjament fi sem kulħadd biex nawguraw l-isbaħ ħaġa li tista' tawgura lil kulħadd. Il-paċi lil kulħadd, paċi fid-dinja li ta' marru tieħdu gost isimgħuha u forsi dawk li għafuha jkantaw anki magħna. Grazzi. Safar jannu ferħani Il-fjuri fewħu s-sifa ħelwa Għawn madwarna Waqt li x-xemx qed tinħeba bil-mod Wara l-ħdura tal-għoljiet Qalbi qed inħoss il-ferħ Li ġġib il-paċi Naħdu nirsistu għall-paċi fid-dinja Servi biex iħabbeb il-blues